Nilqawkom lura fl-istudio il-ħin illi nitċaqalqu ftit u mhux nitċaqalqu biss imma nkunu nafu għal xiex qed nagħmluh meta nitċaqalqu. Importanti li nitċaqalqu għaliex f'moħħna ikollna li aħna rridu nieqpaw f'saħħitna. U dwar dan se ikellimna Mattias Grasson, sellimlek kif inti? Tajjeb ħafna ta'. Right, il ftit ma nara. Ilna ftit, Ngħidulhom li konna qegħdin nitkellmu kien qed jipprova jagħmel naqra kuraġġ li isma' wasal iż-żmien li titċaqlaq ftit. U veru. Għax kif konna qed ngħidu iktar ma tikber, aktar għandek bżonn mhux inqas. Ekku. Jiġifieri jekk nikkumparaw persuna pereżempju Marbek illi għandha 28 jew 82. Jew ħanbaġġa aktar sempliċi għax jgħidu li 82. Ejja ngħidu aħna persuna għandha jinnna 30 sena u oħra li għandha 50 sena. Minnhom it-tnejn l-aktar li għandha bżonn tagħmel xi ħaġa l-persuna ta' 50. Għaliex? Għax il-ġiseb b'mod naturali jibda jmur lura meta aħna qed nikbru. Sa tgħid li 50 għadha żgħira u hekku, però jekk nibdew aħna minn ta' 50 nieħdu l-affarijiet bis-serjetà, meta mbagħad nikbru verament 60, 70, 80, komparat ma' nies li huma l-età tagħna eżatt, ħankunu nidru nħossuna u probabbilment anke s-saħħa tkun ħafna ħjar. Imma kif se nagħmlu, Mattias, biex għall-inqas ikollna dik naqra l-inċentiva, nkunu ddixxiplinati ma' nfusna ngħidu, isma' jien għandi bżonn nibda niċċaqlaq. Għaliex qassejtini ħafna lura. Imma xi kultant qisek tajtu iva mhux illum u iva għada u l-pitada ma jasal qatt. Ekku. Normalment Marbek dak li jkun meta jibdew għaddejjin daw l-affarijiet f'moħħu qisu ma ddeċidix għax ma jkunx hemm dawk l-affarijiet jew dik il-ħaġa partikolari illi qed beżżak biżżejjed jew timmotivak biex tasal biżżejjed f'liema sens. Hemm min jgħid li jiena tajjeb ħa nitkellem kif jitkellmu miegħi. Ma jimpurtanix illi jiġri li hekk jew hekk f'saħħti għax darba rid immut. Però kemm nixtieq illi nilbes size 12 flok size 18 kieku tajjeb, ma dik il-persuna hija aktar motivata biex se takwista. Ikun hemm min jgħidlek jiena laqqas importani x'jaħsbu fuqi u kif nidher, tafx nibża li jiġri li bħazzija tan-nanna u mmut bekk jew jiġri li hekk. Kulħadd għandu l-motivaturi tiegħu. Hemm min huwa naqra mit-tnejn, leħi ma rridx illi diabete, pressjoni, mar tal-qalb, ma rridx. U toġobni li nilbes aħjar, nidher aħjar, allura meta jkun hemm daw il-combinations ukoll ikunu normalment ta' motivazzjoni. U jiena naħseb illi din ta' nilbes aħjar għalkemm forsi nippruvaw naħbuha u ngħidu lejna iktar interessani mis-saħħa, però rridu nagħtu kasha wkoll għax kulħadd jieħu pjaċir illi jidher tajjeb, issa kulħadd huwa komdu jekk jiena naqra qawwija u komda bid-dera tiegħi okej. Però irridu ngħidu li jekk kien naqqas naqra u libsa fuq it-tidher aħjar inkun ħafna iktar komda, ġifieri irridu ngħidu. Eżatt Marbek, kien ħobb ikun realistiku. Dak li jkun ejja ngħidu il-maġġoranza huma aktar motivati li jgħidu kieku nilbes aħjar, nidher aħjar, eċetera, milli jgħidu ħa nagħmel xi ħaġa għal saħħti ta' ħalli 30 sena oħra ma jiġri li xejn. Nistaqsi dak li jkun liema minnhom l-aktar li tispirak biex tagħmel xi ħaġa issa. Għax iktar ma ngħidu baqa' u għadni żgħira aktar id-dum ma tibda. Waqt li forsi jkun tgħid isma' dalwaqt ġej is-sajf, mela issa għandi bżonn nagħmel xi ħaġa, dak ħajkun dak l-ispunt biex inti bdejt. Imma aktar ma tagħmel il-goals tiegħek il-bot, il-qudiem minn raħ. Min-naħa l-oħra wkoll li toqgħod attent x'tiekol jgħinek kif qed tgħid inti li jbedek minn ċertu mart, mhux veru. L-ewwel kont qed tgħidli xi ħaġa qabel ma ħriġna on air li interessatni ħafna li jiena personalment ma kontx naf. Aħna malma u nisimgħu ħafna illi meta niklu ftit u spiss hija l-aħjar li qed nagħmlu ħafna ġid għalina nfusna li qed niklu kif suppost. Inti kont qed tgħidli bil-kontra u nixtieqek tispjegana ftit. Di interessanti ħafna u di ispiratni daqsxejn għax issa nafu li dalwaqt anka min jipprattika reliġjon Kattolika dalwaqt ġej ir-Randan. Nhar-l-erba' kilban Nhar l-erba' l-kollegi tagħna l-Musulmani ma nafx ma perjodu skużawni jippratikaw ir-Ramadan għal madwar 30 jum u fil-fatt saru diversi studji fuq dal-famużi Randan u Ramadan ta' x'jiġri u x'ma jiġrix. Jekk nibdew naqra mir-Ramadan, sar studju partikolari fejn qabdu grupp ta' nies fejn daw qalulhom isma' mhix ħin titla' x-xemx sa ma tinżel bħal prattika ta' reliġjon tagħkom tiklu xejn, eċetera. Però mbagħad ħanejdulkom aħna x'tiklu mela meta tiksru s-sawma, ħantukom aħna il-meal plan ta' x'se tiklu once li intom bdejtu tiklu. U sabu illi għax huma kienu qed jikkontrollaw x'jieklu u kemm jieklu, minkejja li kienu qed jiklu kollox tard bil-lejl, laħxienu, la mardu. Anzi, sabu illi wara li spiċċa dak ir-Ramadan mela 30 jum wara, dawn in-nies kienu
tilfu x-xaħam u ċertu riżultat tad-demm ġihom aħjar. Dix tallimna. Illi inti mhux fix ħin li tiekol l-aktar li jott, imma x'tiekol u kemm tiekol. Irrelevanti jekk hux filgħodu jew filgħaxija. U dil-prattika fil-fatt imsejħa intermittent fasting saret intuża anka speċjalment barra minn Malta fi sptarijiet u clinics illi jitrattaw anka l-obeżità. Sabu illi anka ovvjament fuq parir ta' tabib jista' jkun illi anka min ikun ibati pereżempju b'ċertu mart kemm żgħiru anka serju aħjar anka jagħmel dan l-intermittent fasting. U għalina l-poplu ġenerali, tajjeb biex qed titkellem b'mod ġenerali, isibu ħafna vantaġġi għal min ikun komdu illi jipprattika. Da xi jsir fiha, ħalli jkollok idea Marbek. Mela di bażikament taħdem hekk. Illi għal bejn 12 u 17 sija konsekuttivi dak li jkun jista' jixrob, għamil kufret mhux nitkellem fuq ir-Ramadan issa, nitkellem fuq l-intermittent fasting, jista' jixrob imma meta ħajixrob ilma jew still jew sparkling, kafe, iswed iġifieri mingħajr żieda ta' zokkor jew ta' ħalib. U drinks oħrajn li huma kaloriji zero, bħal ngħidu aħna xi kafe decaf. F'dak il-perju ta' bejn 12 u 17 sija. Tajjeb, issa, suppost bej. U bikel xejn ġifieri qegħdin ngħidu. Eżatt. Suppost bej 6 u 8 minnhom ikunu reqdin. Eżatt. Allura dik diġà kienet lek parti sostanzjali. Allora x'qed ngħidu b'mod realistiku, jekk pereżempju jiena ħanitfaħħa fuqi, nieqaf nikol fit-8 ta' filgħaxija. Tajjeb, imbagħad pereżempju norqod f'nofs il-lejl. Mela jien għandi ejja ngħidu aħna minn nofs il-lejl sa' 6 rijiet. Jekk jien għamilt mit-8 ta' filgħaxija sa nofsinhar tal-għada sajjem, ġifieri jiena irqatt normalment mhux fjak, għax fit-8 kont għadni kemm kien. Ngħidu li inti biss il-kolazzjon? Biss il-kolazzjon u wara 8 ma bqajtx innaqqar. Dika waħda mill ħatejna biex fil-fatt inkunu dixxiplinati li ngħidu isma' pereżempju fit-8 qalqet il-kxina għaliex għax ħafna nies jibdew jaraw forsi repetizzjoni ta' xi programm fil-għaxija u ġib ħannaqqar hekk u ħammur fil-friġġ nieħu hekk u huma dawk li jsibu li tellaw ħafna kaloriji. Waqt li inti kieku rabbej din id-disċiplina illi waqaf tiekol ma' ċertu ħin tajt issa jiena daqshekk kilt, dika ħatejn. Li tieqaf tiekol forsi għax għandek ħafna nies li jiklu ftit kmieni, allura li tieqaf tiekol tagħmel sens. Ħafna. Għax inna waħda wkoll minn dawk li jekk nieqa' nara t-television isfel ħdejn il-kċina nieqa' niekol. Mela allura nitla' fuq biex ngħid tal-inqas issa ma nerġax ninżel. Però tal-kolazzjon naqra stramba għaliex aħna dejjem tallimna illi l-ewwel ikla ta' filgħodu hija l-aħjar ikla. Allura issa kif qegħdin ngħidu isma' hekk jiena l-kolazzjon naqbżu għall-ġismi qed nagħmel ħafna iktar aħjar. Ma nista' Ara, ħafna studji reċenti li saru dan l-aħħar żmien qed isibu ċar kristall illi aktar m'għandhom ma nikol, mhux inqas ma nikol tax maret il-ħadd illi jinftijem ħażin. Iktar m'għandhom ma nikol, mela pereżempju aħjar għal mod tal-kelma nikol 3 darbiet u sew milli bin-naqra u nikol 6 darbiet kuljum. Issa, din il-prattika illi tikol ftit u spiss jista' jkun illi ma' min qed jarana taħdem aħjar. Għax jgħidu li jiena biex nikkontrolla aħjar nikol ftit u spiss milli nagħmel perjodu ma nikol xejn għax imbagħad nikol kull ma nara qudiemi. Illi allura hekk persuna tikol kull ma tara qudiema biex ideali illi di ddum ma tikol. Però għal min jirnexxielu, għal min jispazja ħafna l-ikel, ġifiri jikol per eżempju kif qed ngħidu 3 darbiet u sew, qed isibu ħafna vantaġġi anka s-saħħa fosthom anka għal dak li jgħidulu anti-aging. Illi inti iddum aktar ma tixjieħ jekk nistgħu nuża dik il-kelma. Tajjeb. Però ġifieri hekk qed nifhmek sew, aħna qegħdin ngħidu mela filgħodu jekk jiena kont nieħu breakfast, issa qed naqbżu u nikol f'nofsinhar pereżempju. Eżattament, illi, u din interessanti immens, sar studji oħrajn illi sabu għal behavior ta' tfal, speċjalment fl-iskola, ikun aħjar illi huma jiklu xi ħaġa. Mela hawnhekk qed nitkellmu fuq xi ħaġa differenti, fuq l-attenzjoni ta' tfal u l-behavior. Aħna li aħna akbar qed isibu illi peress li l-ġisem ma jużax ħafna enerġija biex joqgħod ikisser u jiddajġestja li kelli kilt filgħodu, mela inti ħadkun aktar sharp, aktar ħadkun produttiva, għax l-enerġija qed tuża biex tiffoka u mhux biex toqgħod kisser l-ikel. Tajjeb? Allora dak li jkun irid isib is-sistema l-aktar li taħdem miegħu. Min kapaċi jgħid isma' pereżempju kif jagħmlu l-kollegi tagħna l-Musulmani, jiena ħanħalli perjodu twil ta' ħin.
U biex inkunu nafu ta' min ma jiprattikax ir-reliġjon Musulmana m'għandux għalfejn illi jistenna x-xemx tinżel. Aħna qed ngħidu illi ħadna ftit idejat minn dik is-sistema. Għax din is-sistema imsejħa intermittent fasting qed isibu ħafna vantaġġi fuqha. Ħanisel dak li jkun anke jfittex dwar għall-affarijiet. Min-naħa l-oħra jekk jiena ħanajt illi bistikla biex intawal naqra l-ħin. Għaw minn forsi jgħidlek tajt il-ġuħ u għaw minn jgħidlek lejna xorta għandi ħafna ġuħ għax issa li ma nikol u jiena ser nimla platt u nibda nara kull ma nara nibda niklu. Hemmhekk mhux qed nagħmel iktar ħażin. Mistoqsija tajba ħafna u l-kunċett kollu ħajibqa' marbek illi inti li għandek bżonn tikol f'ġurnata xorta importanti li tiklu. Mela hija ngħidu li pereżempju skont parir ta' xi nutritionist kwalifikat, tajjeb li hawnhekk dejjem ħanat il-parir, dejjem tkellmu ma' nutritionist jew dietitian kwalifikat qabel ma tagħmel bidliet fid-dieta tiegħek. U hija ngħidu din nutritionist tittik parir lilek marbek ħanivvinta tgħidlek marbek inti għandek bżonn tikol 2000 kalorija kuljum. Issa, inti tikol dawk l-2000 kalorija maqsuma fuq 4 darbiet, mela 500 kull darba. Jew pereżempju ħanivvinta maqsuma fuq darbtejn mela 1000 kalorija kull darba. B'kollox inti xorta kilt 2000 kalorija. Ekku. Imma min jirnexxielu jispazja l-ikel kif semmejna hemm numru ta' vantaġġi li qed isibu u ma semmejtlekx waħda kbira. Illi min jirnexxielu jagħmel bejda u 12 u speċjalment lejn 17-il sija sajjem isibu li anke jgħin ħafna għal fat loss. Għax inti ddari lil ġismek illi jirreferi imur għax xaħam fil-ġisem biex iġib l-enerġija. Hija interessanti. Il-mistoqsija tal-aħħar biex nikkonkludu. Issa jien li drajt nikol ftit u spiss għax hekk għalunna li huwa tajjeb. Kif se nderri issa lill-ġismi biex jikol biex intawwal il-ħin? Ħanamela ċar kristall illi mhijiex sistema ħażina. Pero mhix l-unika sistema li taħdem. Ħafna nies sfortunatament taf għalfejn jaqtaw qalbhom illi jaqbdu rutina ta' ikel tajba marbek. Għax jgħidu jiena ma nistax noqgħod nieqaf kull 3 sigħat. Jiena kważi beżżula. Mela jiena m'għandix ix-xorti li nista' nonqos għax ma nistax niekol kull 3 sigħat. Meta r-realtà hija l-bot minn hekk. L-importanti huwa x'tiekol u kemm tiekol b'kollox. Plus illi jekk inti bħal kollox, bħal kwalunkwe drawwa u bħal kwalunkwe vizzju ma jidħolx hekk. ħajtħol bizmin. Mela per eżempju, u mhux qed ngħidlek li għandna nipprattikaw ir-Randan jew ir-Ramadan biex aħna nitilfu x-xaħam, imma per eżempju ir-Randan jew ir-Ramadan apparti għal reliġjon għal skopijiet ta' reliġjon, jista' anke jservi ta' ġid għax li nara din disċiplina tajt la jiena kont kapaċi dawk il-30 jum 40 jum noqgħod mingħajr ħelu, kapaċi wkoll illi noqgħod sajma. Mela ħanprova nidra u kapaċi wkoll la ma mpejjibx fi żmien ir-Randan, ma mpejjibx wara. U meta inti qbad drawwa ġdida, bħal ngħidu aħna qbad drawwa tikol 3 darbiet kuljum flok 8, biżmien tindera u biżmien tista' tibqa' miegħek għal dejjem. Aħna nerġgħu niltaqgħu pal-15 imbagħad ngħidlek jekk kontx kapaċi nagħmilha jew le, Matteus. Grazzi ħafna, interessanti immens inkompli din id-diskursata tagħna darb'oħra. Grazzi u l-weekend it-tajjeb ħammorru ftit momenti ta' tele shopping.